Maltin u turisti li f'dawn il-ġimgħat qed iżuru l-Bajjiet Maltin fosthom dik tal-Għadira qed igawdu minn ambjent tisbiħ. Dan wara xogħlijiet mill-Fondazzjoni għall-Iżvilupp taż-Żoni Turistiċi fl-aħħar ġimgħat, fejn twaħħlu qaribli u botots mal-medda kollha ta' Malbajja. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni John Vella spjega kif dan il-promenade għamel snin ma jinxtelx u din is-sena d-dawl ta' dera differenti. Vella spjega kif minn barra x-xogħlijiet fuq il-bozzot sar manutenzjoni fuq il-ħitan u l-puġġamani tal-ħadid li jdawru l-bajja. Xogħlijiet ta' dan it-tip mhumiex qegħdin isiru biss fil-Mellieħa, iżda madwar il-pajjiż kollu, grazzi għal kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għat-Turiżmu, l-Awtorità għat-Turiżmu u entitajiet oħra biex jiġi offrut prodott turistiku aħjar. Prattikament aħna nagħmlu interventi ta' manutenzjoni fejn jidħol bankijiet, pavimentar, forsi railing kemm dak li huwa hemm bżonn jinbidel, railing li nistgħu forsi wieħed jista' jirranġa. Ġieli kellna kummenti wkoll forsi fuq dawl li mhux jaħdem, f'dak il-każ aħna nitkellmu ma' entitajiet konċernati fosthom il-Kunsill Lokali, fosthom insemmi l-Malta Tourism Authority. Fil-fatt il-Fondazzjoni għamlet diversi proġetti f'San Pawl il-Baħar. Fost l-oħrajn il-Fondazzjoni ħadet ħsieb li tindirizza ħsarat ikkawżati mill-maltempata ta' frar li għadda fl-inħawi tas-Sirens, billi sewwew il-bankini kif ukoll reġgħet inżeret roqa tal-ħamrija bil-pjanti. Vella spjega wkoll il-Fondazzjoni ħadmet fuq riġenerazzjoni ta' ġnien il-veċ qrib il-Knisja tal-Għawra li tħalla għal diversi snin abbandunat. Kenna diskussjoni mal-Kunsill Lokali fejn da talab l-għajnuna tagħna għal ġnien veċ. Aħna morna rranġajna, kien hemm manutenzjoni estiża. Fil-fatt nazzar dan ngħid li fil-ġimgħat li ġejjin ħajkun qiegħed jinfetaħ għall-familji. Barra minn hekk il-Fondazzjoni rranġat ukoll il-bankini fil-promenade tal-Għawra, żebgħu mill-ġdid ta' bankijiet fiż-żona kif ukoll qed titwettaq proġett ta' tisbiħ tal-promenade tax-Xemxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.